dik il-ħaġa li tqabdek it-tferfir din rrid ningrazzja l-ġajis għax kienet tagħtini. Ma nafa jiena. Lek kiena sajbdejt mela. Dak nervuż hekk. Femni x'inhu tferfir għax ħanibda b'tiegħi. U mbagħad imxu warajja tajjeb. Jiena li qabbadni tferfir bla bżonn m'għandix għalfejn esperjenzaħ. Huwa meta nitla' fuq roller coaster. Dak it-tferfir bla Vera bżonn. nuħu pjaċir. Fil-verità huwa Huwa pjaċir. Imma once li nkun fuq ngħid dax nagħmel Jien dal-pjaċir. vera nitħaq. Tajjeb, ma nafx għadniex nitħaq, isni ma nkunx irrid. Bħal Mr. Jafax Bean, kbir, mela, titla fuq roller coaster, no reaction. Ħanejdek xi dejjaqni anzi, mhux terġa' mhux malli jitlaq. Eżempju meta titla' minn dawk li jibqgħu jfaqgħu tibda tiela ta' fettar Kiku kelli ngħidlek li ma jbeżżawni għadni kemm ġej minn das-sajf ħafna dawk li jolew u jaqtawk. Dawk Kemm inħobbhom dawn. Jien dak il-feeling eżatt li qed tgħid inti. li qalbek. Qalbi ġirid titla' li fejn. Vera. Darba ħarġit li ġej daħħalta. Jien hekk nagħmel. Darba ma kontx nafajlkom din l-istorja, darba ma kontx naf x'inhu it-Tower of Terror. Jiena daw li tajja nħobbhom Dak ħafna. il-lift. Imma x'inti l-lift jibda. L-għallu ta' Disney Le, imma kra, l-lift eh? jibda. Dak id-dejjaq. Il-lift jibda minn Haunted House. Jinta vera nħobbhom minn Haunted House. Jistaf kif? Vera, Inti tħol titħila. tajja. F'daqqa waħda poġġewna bil-qiegħda. U jien ma kontx naf xi ġej, ma kontx naf. U f'daqqa waħda titla' ġodda l-lift inqata' d-dawl minnu. Għamilek. U tiftaħ ma. Ta' Pariġi dak. Ta' Pariġi. Ta' Pariġi, ta' X'biża. Pariġi ikra. Ma, u jien Jiena dak- l-iktar waħda kera ma kienet dawk li jħallu l saqajkek. No. Poġġi bil-qeda fuq siġġu literalment. Tajjeb, ikollok biċċa seatbelt u f'ġi sekondi. Lejn l-iktar li bżajt. L-iktar li bżajt. Dik li dawk li kunu fuq barra. Taf kif tara l-art isa kam bħal meta ta' jkollok Imma kamera lek- u tagħmel zoom. L-iktar li tibżaj ma meta jagħmilek. Bot iżommu Mbagħad fuq. taf li ħatinżel. mbagħad- Ħallek ftit sekondi hemm bot jagħmilek. Jaħsnek. Blas naħseb ma tantx tajjeb għax-xewka ta' darek. Jena naħseb għal qalbek mhux tajb ħafna. U jien iktar nibża meta. It-tfal, u ġili nibda kien nidda. it-tfal. Dik xi ħaġa oħra, jaqab ma nidda imma f'daw niddajta. Anka jien. Minn di normal. Zvok, nibda nitkellem ħażin.